Ir-riċerka fuq il-kanċer hija priorità għal Partit Nazzjonalista. Kien qal f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kandidati għal Parlament Ewropew Francis Zamid-Dimek u Rosalind Borch-Knight. Dimna wkoll fil-livell Ewropew biex l-investiment fil-qasam ta' riċerka marbut mal-kanċer ikun investiment li jikber u li jikber mod sostanzjali. Francis Zamid-Dimek għamel enfasi fuq l-ħtieġa ta' aktar riċerka fil-qasam tas-saħħa, b'mod speċjali dik relatata mal-kanċer. U żied jgħid li l-Partit Nazzjonalista ser ikun qed jagħmel sforz biex inaqqas id-dewmien ta' dik li tissejjaħ proċedura regolatorja, jiġifieri dik li tirregola l-perjodu bejn meta l-mediċina tiġi prodotta u meta tiġi approvata. Qal ukoll li minħabba l-fatt li l-kandidati tal-Partit Nazzjonalista huma parti wkoll mill-Partit Popolari Ewropew, l-akbar partit fl-Unjoni Ewropea, il-kontribut tagħhom f'dawn l-oqsma jkun fl-aħħar mill-aħħar iżjed sinifikanti. Min-naħa tagħha Rosalind Borch-Knight qalet illi tifhem id-tbattija li għaddu minnha l-familji ta' dawk il-pazjenti li għandhom il-marda tal-kanċer, anke minħabba l-fatt li tilfet il-missiera kawża ta' din l-istess marda. Hekk aħna nemmnu li biktar riċerka li hija bżonn juża ikun hemm iktar nies li jkunu jistgħu jiġġieldu din il-ġlieda kontra l-kanċer u bekk ifiqu. Jitkellmet ukoll dwar l-importanza li l-poplu Malti wawċi jingħaqad biex jagħti s-sapport meħtieġ lil dan it-tip ta' investiment, b'mod partikolari l-investiment għal riċerka kontra kanċer. Preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll Gabriel Mikallef, kandidat għall-elezzjoni tal-Kunsill Lokali tal-Mellieħa, u Joseph Spiteri, kandidat għall-elezzjoni tal-Kunsill Lokali tan-Naxxar.